Matul il-jum tal-ħamis il-mexxejja tal-Istat u l-poplu Taljan kif ukoll qatt ta' uffiċjali għoljin tal-Unjoni Ewropea inġabru fil-kapitali Ruma biex isellmu lill-President tal-Parlament Ewropew David Sassoli li mit fis-sigħat bikrin ta' tlieta fi Sptar Favjano fl-età ta' 65 sena. Fost dawk li sellmu lil Sassoli kien hemm il-President Taljan Sergio Mattarella, il-Prim Ministru Mario Draghi u s-Sindku ta' Ruma Roberto Gualtieri. Preżenti wkoll il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, kif ukoll il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel, flimkien ma' dawn inaqdu wkoll il-membri parlamentari Ewropej Maltin David Casa u Roberta Metsola li bħalissa qed tassumi l-irwol ta' President ta' Parlament Ewropew minħabba li hi kienet l-ewwel Viċi President. Fis-sigħat li għaddew Casa kienu wkoll fost dawk li firma l-ktieb tal-kondoljanzi fil-Parlament Ewropew fejn irringrazzja lil Sassoli għax-xogħol kollu li wettaq bħala l-President ta' waħda mill-akbar istituzzjonijiet Ewropej. L-MEP nazzjonalista faħħar l-impenn tal-President Sassoli fit-tisħiħ tad-demokrazija u l-valur tas-solidarjetà. Fil-passat David Sassoli kien ġurnalist qabel ma beda karriera ta' suċċess fil-politika Ewropea u kien iservi bħala President tal-Parlament Ewropew minn Lulju tal-2019. Madwar ġimagħtejn ilu u marat serjament u fi żmien il-festi daħal l-isptar wara komplikazzjoni serja fis-sistema immunitarja tiegħu. Sassoli se jingħata l-aħħar tislim ma' funeral statali illi se jsir il-ġimgħa f'nofsinhar fil-Bażilika ta' Santa Maria degli Angeli immexxija mill-Kardinal u Arċisqof ta' Bologna Matteo Zuppi.